Iż-żoni ta' Natura 2000 se jkunu maniġġjati bi pjanijiet iktar effettivi bl-implementazzjoni ta' 30 pjan tal-immaniġġjar u ordnijiet ta' konservazzjoni għas-siti protetti f'pajjiżna. Spjegatilna aktar dwar dan id-Direttur għall-Ambjent u r-Riżorsi Michelle Piccinino. B'sodisfazzjon l-ERA il-lonċjat 22 management plan fuq l-areas identifikati bħala parti minn netwerk ta' Natura 2000 flimkien ma' 8 siti oħra li huma koperti Conservation Order. Wara l-investiment ta' 1.3 miljun euro biex ikunu stabiliti dawn is-siti u biex jibdew jitħarsu taħt pjan ta' maniġġjar, issa se jkun qed jinbidel il-mod ta' kif is-siti ikunu mħarsa. Il-pjanijiet huma nfassla banijiet differenti skont l-isfidi li l-flora l-fawna qed jaffaċċjaw f'dawn il-postijiet. Fost dawn l-għanijiet wieħed isib it-tkabbir ta' habitats, kontroll ta' speċi barranin, restawr ta' żoni protetti u l-introduzzjoni mill-ġdid ta' numru ta' speċi. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera nnota li barra minn dan huwa fundamentali li jibqgħu jkunu stabbiliti iktar siti li jistgħu jkunu protetti bħala siti ta' Natura 2000. Fil-fatt qari li bħalissa dejjin xogħlijiet biex ikunu stabbiliti siti oħra fil-baħar bħal Sikek u Għerien. Fil-waqt li Herrera saħaq fuq l-importanza li l-awtorità taħdem jitfit ma' naqdiet ambjentali mhux governattivi, wastqari li issa huwa biss floku li biex l-maniġġjar ikun wieħed iktar professjonali ikun hemm ristrutturar fid-Direttorat tal-Parks. L-idea hi li jkollok direttur ġenerali, jkollok numru ta' diretturi responsabbli fuq osma partikolari, wieħed minnhom ikun appuntu responsabbli minn Natura 2000, jkollok cleansing department ukoll fih dan il-park. Dawn is-siti huma importanza l pajjiżna mhux biss minħabba l-valur naturali tagħhom, iżda wkoll minħabba l-abilità li dawn is-siti għandhom milli jresqu iktar turisti lejn pajjiżna permezz ta' turiżmu alternattiv.